Wara 6 ijiem għadhom ma nstabux il-qattiela li tarti tlieta bil-lejl ħasdu l-ħajja ta' Chris Pandolfino u Ivor Maciowski f'Taslima, għalkemm il-pulizija issa qed tikkonsolida t-teżi tagħha li dak ta' tlieta kien delitt doppju riżultat ta' vendetta minn nies fin-negozju illi qabdu li 3 ħitmen u l-reba wieħed illi kien qiegħed isuq il-vettura li ħarbu biha mill-post. NetNews huwa infurmat li l-investigaturi rnexxielhom jillokalizzaw din il-vettura li ntużat, żvilupp li huwa meqjus bħala wieħed sinifikanti fl-ambitu tal-istħarriġ illi kompla jintensifika ruħu, partikolarment fit-tmiem il-ġimgħa. Sorsi mid-depow li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li l-investigaturi qed janalizzaw numru ta' rabtiet li kellha l-koppja fid-dinja tan-negozju. Buħut minn rabtiet ilhom snin fid-dominju pubbliku permezz ta' informazzjoni li kienet ġiet żvelata mill-Konsorzju Internazzjonali tal-Ġurnalisti Investigattivi. Il-fatt li ma kien hemm ebda taqlib fid-dar tal-koppja fi triq loker u l-fatt li ma nstera ebda deb kompla jikkonvinċi lill-pulizija li din ma kienx sempliċi serqa. Il-Brittanniku ta' nisel Pollak Ivor Maciowski inqatel btir wieħed f'wiċċu filwaqt li l-katavru ta' Chris Pandolfino kien instab fis-solar t'isfel u kellu 3 tiri ta' pistola, mhux esklus il qabel inqatel issielet mal-aggressuri li daħlu fid-dar. Intant it-tnejn il-pulizija komplew jippreżentaw aktar provi quddiem il-maġistrati in Farrugia li qed imexxi l-inkjesta brabta ma' dan il-każ delikat.